Mela, sinjuri, ħanilqaw magħna fl-ewwel parti tal-programm lil Raiden Mizzi. Nselmulek Raiden, l-lejla tajba lilek, grazzi li qiegħed magħna. Minn hawn nixtieq insellem is-semmija kollha ta' Net FM, nixtieq insellemmlek grazzi ħafna Andri tal-fiduċja tiegħek. Nixtieq anke insellem ukoll bħalissa l-morda. Għedin fl-isptarijiet, anka nsemmu anka l-anzjani u l-personi bibżoni speċjali li għedin anka fid-djar tagħhom. Issa, jiena introduċejtek diġà fl-introduzzjoni tal-programm bħala persuna qed insejħlek espert tal-injepen u vera, ġifieri espert tal-injepen, ħanidilkom għalfejn għaliex meta konti għad nipprepara għal dan il-programm ħanisemgħu l-injepen aħna hawnhekk. U jiena nibda nikju jom, ġifieri, sema ħosta ampjena, ovvjament il-kompjuter qed iħares lejja u Raiden mhux qed jaraħ. San George ir-Rabad għalli, kif tkun taf, kif inti taraf ampjena, ġifieri jiena billi nagħmel dal-ħoss hekk ta' ampjena. Kif tarfu li huwa ta' San George ir-Rabad? Sempliċement għax inti tara fil-peress li tkun ilek snin twal titlaw f'dak il-kampnar, pereżempju titla pereżempju fil-2012, titla fl-2011, fl-2019 kont għamilt il-festa kollha hemmhekk bil-ħruġ tul proċessjoni u dejjem tisma' l-istess nota ta' ampjena, anke tara fin-nota ta' ampjena. Tibda tinduna awtomatikament il-moħħ jibda jisu jikkjuja bum mill-ewwel in-nota tal-ampjena. Tarafhom kollha. Eżatt. Fil-fatt biex ngħid ukoll il-niepen ta' San George ir-Rabad li huma maħduma mill-Prospero Barregozzi jiddilli tal-1925. Bħala noti qegħdin do, la bemol, mi bemol, do u la bemol fuq skala 2. Ġifieri għax daw hemm nota. Eżatt, diki. U biex ngħid kollox ukoll hemm bħala noti hemm l-istess bħalhom hemm ta' taħalluqa u tal-mellieħa. Ħan nisimgħu biċċa mota għadha tibda bil-injepen iż-żgħar u dejjem jiżdiedu dejjem jiżdiedu. U mbagħad inkomplu nitkellmu nisimgħu sinjuri. Tibda żgħira ġifieri u mbagħad ta' wara kemm hemm hemmhekk erba'. Hemmhekk hemm mod hemm 5 niepen. Issa biex nispjega kollox, jekk inti ħaddoq mota ta' 20 minuta, mota ta' kwarta, jew mota ta' nofsija, il-niepen mod kif jibdew, mod frekwenti, jibdew iktar slow. Fil-verità, anke tibda bit-tokki u tibda żid ir-ritmu sakemm taħbata ma' żewġ naħat. Jekk inti għandek mota ta' kwarta, awtomatikament il-ampjena tibdi aktar malaj milli ħaddoq mota ta' nofsija. Jekk ħaddoq ta' nofsija, il-ampjena ħadd tidħol iktar slow. Issa din interessanti. Il-niepen huma sinonimi mal-ferħ. Però il-niepen jibku wkoll. Jibku l-niepen, pereżempju dik il-mota ta' 3 ta' wara nofsinhar il-ġimgħa pereżempju. Ħan nitkellem fuq ta' ħażebbuġ, jew nkella meta ddoq mewt. Id-daqqa tiġi kiebja. Eżatt, dik fil-fatt jgħidula l-libra solenni. Ġeneralment libra solenni jindaqgħu. Qed nagħmluha bl-istess niepen. Eżatt. Però hija kwistjoni ta' teknika. Fimt, ġifieri jekk ħandoq mota festa ferriħija jew festa liturġika pereżempju jew miliet jew lejt, indoqqu l-niepen jindoqqu mod biżewġ naħat, però jitlu kollha flimkien. Fimt? Però meta pereżempju imut persuna jew imut assis jew patri jew soru, il-niepen jindoqqu mod differenti pereżempju. Ma jindoqqux flimkien. Imma jindaqqu pereżempju sekwenza 1, 2, 3, 4 u ampjena kbira. U mbagħad infimni dik kull parroċċa għandha t-teknika tagħha u ddoq biss bl-istil tagħha ġifieri. Is-inti dort naħseb il-kampanari kollha ta' Malta u Għawdex. Kollox dort madwar 450 knisja, kappella, knejjeż żgħar u anke l-mużewijiet ta' dottrina. Hemm minnhom li għadek ma tlajtx? Ija. Hemm. Ta' fejn ma tlajtx? Pereżempju l-Fawwara. Għadek ma tlajtx tal-Fawwara? Għadna ma tlajtx. Jidilli l-Wardija ta' San Martin. Għadna ma tlajtx. Ġeneralment daw jkunu kappelli. Jew għax ikunu magħluqin.
Nista' anke nsemmi tal-abbandonati ta' Ħażabuċ. Tixtaq nitlaħħa xi darba, però peress li l-Knisja hija ta' ġus patronat hija diffiċli ħafna. Dik li qiegħda fil-wiet irda tgħid inti jew le? X'imkien eħeżat hemmhekk fejn ħafna ġonna hemmhekk. Imma la tlajt ġadaw kollha. Kieku kelli ngħidlek issa naħseb diffiċli għalik biex tażel. Imma li huma l-isbaħ ħoss ta' qniepen flimkien li għandna ġa pajjiżna. Mela, hawnhekk inti tittaqsam żewġ kategoriji. Issa, għandek nejjes li l-qniepen ġew minn fundariji differenti. Per eżempju Ħażabuċ mhumiex set, ġew mill-snin differenti. Għaliex ma sarux flimkien? Għax ma sarux minn fundarija waħda. Per eżempju. Meta saru ta' Ħażabuċ. Jidher li hemm 5 Hemm 7 kollox. Għax hemm dawk iż-żar ħafna. Hemm dawk iż-żar ukoll, dawk jgħidulhom waħda tal-arloġġ u waħda tas-sinjal. U hemm 5 tiqniben tal-moti. Ma jkunux saru fl-istess perjodu ta' żmien ukoll. Dik waħda. U anke l-fonderiji, ġifieri biex niftehmu l-kumpaniji li joħolqu l-qnieben, ġifieri. Sa wiġibni għal di, li huma l-isbaħ. Mela, kif kont qed ngħidlek għandek is-sedlok li huma l-antik, u mbagħad għandek dawk is-settijiet bħal tas-siġġiewi li ġew f'sena waħda, ġew kumpanija waħda. Issa, jekk ħan nitkellmu fuq dawk li ġew minn kumpanija waħda għandek Taħallija. Taħallija ġifieri li tqisu bħala the top one. Il-ħoss. Eżatt, u mbagħad dawk huma Ingliżi, ġew minn Taylor fl-1946. Mbagħad għandek ukoll fundarija oħra Taljana ta' Prospero Bargozzi fl-1928 ta' Ħalluqa. Issa, meta ngħidu funderija, aħna ngħidu l-funderija li tagħmel il-monumenti ġifieri. Għaliex għax dawn huma l-istess materjal tal-monumenti. Eżatt, ekku. Dak ikun hemm bażikament ikun hemm il-forma ta' ġewwa u ta' barra. Tal-bronz. Tal-bronz, mela. U mbagħad jitfgħuha taħt l-art biex ovvjament jibluha bix-xema biex jaraw kull sew jagħmlu l-kanal u mbagħad jkollhom il-furners u jagħmlu t-taħlita koper, tin u żingu. Jħaltuhom flimkien u mbagħad eventwalment il-furners jinżel taddi il-bronz u tmur dirett tal-ġol forma. Ġifieri, tipo, ampina hija l-istess forma bħalma jsiru anke l-istatwi anke l-kanuni fi żmien il-kavallieri. Imma il-ħoss għaliex ikun differenti minn ampjena l-oħra, mhux id-daqs qed ngħidlek issa, tnej kbar, tnejn żgħar. Għaliex differenti? It-taħlita tagħmel id-differenza? Dik waħda minnhom. Però anke il-ħxuna tal-qampjena. Per eżempju Ħażabuċ, fatt interessanti hija li l-qampjena l-kbira hija it-tok tagħha huwa inqas mill-doq tas-sija tal-arloġġ biex niftehmu. Fil-fatt il taqbel il-kbira hija aktar eħxen mill-kbira oriġinali. Peress li il-fonderja Trigans kienu jagħmlu qnieben irqaq. U l-qampjena l-kbira li d-doq intom ta' Ħażabuċ hija maħduma mill-qallu Sipoġġeġ, ġifieri daw tnejn huma tal-kavallieri. Dik daqqejta jiena l-kbira. U anke ta' qabilha. Eżatt. Li da fuq il-ġemp l-emin biex niftehmu. Eżatt. Hija kwistjoni tal-ħxuna tal-qampjena fil-fatt jekk tħares l-kbira ta' Ħażabuċ hija ħoxna fil-verità. Mentri mbagħad jekk tħares li tindaq tas-sijat hija l-qampjena kważi l-istess daqs. Nazzar dan ngħid il-diameter iktar ikbar. Però il-ħxuna hija iktar erqeq minn kbira oriġinali. Jiena meta kont nitla' ndoqqirni meta kont żgħir, kien ibeżżani ħafna l-sien tal-qampjena. Kont ngħid kosu da jista' jmur xi darba u jaqa' jaqa' fuqek da probabbli joqtlok jiġi. Jew jista' jagħti l-każ pereżempju jekk jmur barra fil-soltier. Ġieli ġrat di. Hija jidilli ġieli ġrat. Darba m'lux saħ każ riċenti u ħalaxaq fej kien waqgħet rafu li kien jistrih mal-qampjel biex il-qampjela tibqa' stedi barra triq. Fil-verità kien għaddej ma' attenzjoni. Vera li l-sien tal-qampjena ikun marbut b'xi imsaren ta' xi annimali? Jista' jkun iva. Għaliex għax b'saħħithom dawk? Dawk ġermeti jkun b'saħħithom jew inkella llum il-ġurnata qegħdin jagħmlu ħadida normali jabġuha forma ta' katina, jiddaħlula ġewwa isa raber, ikollok il-qampjena jkollha l-handle ta' fuq
u mbagħad l-irsin ikollha il-handle tagħha u mbagħad huma dal-handle jikkonnettja l-handle tal-ampjena flimkien mal-handle tal-irsin. Jiġifieri. Di interessanti, hemm ċertu teknika kif iddoq il-ampjena. Infatti pereżempju speċjalment daw il-innipen il-kbar sewa. Anka meta tiġi biex tagħti l-ewwel tokk, isek tkun tiġa bdejt tagħmel il-movimenti qabel u narawhom daw u dak il-moviment li jkun qed jagħmel mhux għax ikun qed jagħmel show minn fuq il-kampnar, imma qed jipprepara għax inti ma jirnexxilekx tagħti tokk sabiħ jekk minn il-sin wieqaf taqbad u tiġbed, imma tkun tiġa dak il-moviment għaddej. Il-momentum dejjem jiżdied u hemm dik il-kapaċità, dik it-teknika li ma tolqotx lill-ampjena qabel il-ħin propizju u xekk. Eżatt. Jiena nista' nsemmi l-ampjena kbira ta' bik il-gara. Biex ħaħa taqbad u inti persuna ħajġbida hekk mal-ewwel. Għax titfak mill-ewwel naħa l-oħra. Mhux hekk. Dak il-pis saħħa fiha 8 tunnellati u nofs u l-irsi kważi jeżel nofs tunnellata. Eżatt, ġiet meta 8 tunnellati, sinjuri, ġedin ngħidu 8000 kilo. Ovvja. Dak ġeneral pereżempju ta' pata bik il-karina ġieli daqgħejta jiena fil-fatt. Dak dejjem iżid il-momentum. Jgħidula l-ikbar waħda f'Malta u tal-Knejjes. L-ikbar waħda jew f'Malta qiegħda il-monument tal-ampjena ġewwa l-Belt. Il-Memorial Siġbel. Li tisel 12 tunnellata. Ma dik tindaq ukoll jew le? Bħalissa mhix qiegħda tindaq, ħanajt il-verità għax għaddej manutenzjoni fil-istruttura tal-binja mħabbarax tal-baħar tagħmel ħafna ħsara l-ġebla. Issa fuq il-niepen dejjem ikun hemm xi kidbiet, ġifieri meta tittieħed din il-forma u hekk ġifieri daw nimmaġina jiġu mmodellati daw l-ewwel xi ħadd jaħdimhom fit-tafal u hekk. Eżatt, jagħmluhom fit-tafal u mbagħad ċertu preċiżjoni u mbagħad jieħdulhom il-forma biex jagħmluhom. U parti minn din l-iskultura ta' din il-ampjena issir jew xi arma, probabbli dik tkun tad-ditta fejn ħatkun. Ġeneralment ara jkollok ħafna fatturi differenti, jkollok l-isem tal-kumpanija. Is-sena meta saret, mill-ġbija tal-qaddisin, l-ismijiet tal-qniepen u mbagħad jista' jkun hemm xi diskrizzjoni tal-bibja jew anke l-ismijiet tal-benefatturi li ħażwa dik il-ampjena. Jiġifieri ampjena hija xi ħaġa sagra relatata mal-Knisja Kattolika. Eżatt. Jiġifieri knejjes oħra u twemmin ieħor m'għandux qniepen? Mela, nista' l-reliġjon tal-Hindu jidhirli għandhom il-qniepen. Tal-Buddizmu jidilli bħal ċajna għandhom ukoll il-qniepen tagħhom, jindaqgħu skont ir-ritwali tagħhom. Il-Knisja Ortodossa għandhom il-qniepen tagħhom, pereżempju l-Ortodossi waqt il-funzjoni tagħhom jużaw il-kant Gregorjan u jużaw il-qniepen. Issa pereżempju ħansemmi pajjiż ġo Bukarest, il-gvern bena katedral. U milux ġabu 6 qniepen minn fundarija li għalija fl-opinjoni tiegħi tagħmel ħoss kbir madwar id-dinja. Il-fundarija ta' Grasmajer. S'issa Malta sfortunatament m'għandix qniepen ta' dil-kumpanija. L-Ortodossi għandhom teknika li jħobbu jużaw 5 qniepen żgħar pereżempju. Ta' qabel il-kbira tkun il-nota do, pereżempju. U il-kbira tkun l-ottava l-istess nota tal-ottava ta' qabel. Jekk hija do 3, il-qabila kbira jagħmluha do 2. Fil-verità, jħobbu l-Ortodossi jagħmlu qniepen żgħar u jkollhom ampjena kbira biex tikkumpara l-qniepen iż-żgħar magħhom. Tipo kull reliġjon li jew pereżempju Kattolika, Ortodossa, jekk hux tal-Hindu jew tal-Buddiżmu għandhom il-qniepen tagħhom illi ikollhom ir-ritwali tagħhom. Nista' nsemmi wkoll fil-bastimenti tal-gwerra. Għandhom il-qniepen tagħhom li jużaw dawk it-tlet tokki biex pereżempju jkun wasal il-ħin biex jagħmlu l-parata u dawn l-affarijiet hekk. Fil-verità l-ħoss tal-qampina anke pereżempju l-ħoss tal-qampina ta' bib ta' barra pereżempju insuwa bħala ritwal, ġib bniedem. Fimt? Tagħti merħba. Eżatt. Isa l-qampina tal-knejjes tagħna qegħdin isejħu. Ġifieri qegħdin isejħu lin-nies illi sar il-ħin għal qoddiesa pereżempju. Jgħaddu messaġġi wkoll miet xi ħadd. Eżatt. Right?
Mbagħad jerġa' għandek il-perjodu ta' ħames ix-xirka u ma nafx int tħolx fiha di, ħafna minnhom ma jaħdmux bl-idej daw ikunu jaħdmu b'xi makkinarju. Iċ-ċoqlajta. Ġi hemm messaġġ hemmhekk mela jieqaf il-ferħ u nidħlu f'dik il-burdata tal-mewt. Eżatt. Fil-verità, iċ-ċoqlajta tidħol ma' Sanctus waqt il-qoddisa ta' ħames ix-xirka. Ekku, jgħodu jitfgħu jixħallu Eżatt, bin-naqriet. U mbagħad tidħol qabel il-glorja tas-sibt fil-għaxija tal-ġieli tal-Għid il-Kbir. Ekku. Fil-verità. Qabel il-qoddisa mflok jindaq il-qniepen, tindaq iċ-ċoqlajta. Imma mbagħad kif ikun hemm il-funzjoni u l-qawmin ta' Kristu. Ġesu Kristu jerġgħu jindaq il-qniepen. Hemmhekk issir mota solenni. Jibdew mal-ewwel mhux waħda u dawk. Eżatt. Jibdew idoqqu kollha f'daqqa. Fil-fatt mbagħad ħanaqbes fuq suġġett ieħor ħaġa li dis-sena verament ħadd pjaċir ħafna hija l-lokalità taż-Żejtun. Illi kemm Father Dylan u kemm Father Joe Spiteri nhar tal-erba' fil-għaxija jagħmlu dik il-funzjoni tal-erba' ta' Tniebri. Toġobni ħafna dik il-moment meta titlaq ix-xema ta' Kristu mill-kandelabri u jseħħ dak il-famuż terremot. Mort l-ewwel darba xi darba tagħmlu is-sena d-dieħla tmorru u tattendu biħġarkom għax il-funzjoni hija waħda tħossha mod emozjonali ħafna u tħoss dak ir-ritwal. Tipikament il-Knisja tintefa' biċċa għax inti għandek il-kandelabri, għandek l-14 il-xema li jippreżentaw l-14 l-istazzjon jintfgħu kollha biċċa u mbagħad ikollok il-xema ta' Kristu u mbagħad il-xema tinqala u tmur f'post ieħor. U hemmhekk mbagħad waqt il-funzjoni il-Knisja tintefa' kollha u mbagħad il-qassis jibda jidderiġi il-terremot meta ovvjament kien jgħidu li fi żmien Kristu kien seħħ terremot u mal-tempata kbira. Issa ħa nistaqsik xi ħaġa. Meta qampjena tkun antika hekk meta jgħaddu daw is-snin minn fuqhom, naf ta' Malta hemm minnhom għaddew mijiet ta' snin. Fejn qed jaħbad lil sien għax li sien dejjem jaħbad mal-istess biċċa. Rajt għax anke il-mod kif inhu marbut lil sien ma tistax idduqqu bil-maqlub. Mhux hekk għax tkun isek għandek ċappetta li qed taħbad allura mal-istess. Allura dik id-daqqa qiegħda timmarka ħafna drabi tagħmel ħofra wkoll, jiġifieri. Il-qampjena tista' titjieb fil-ħoss tagħha jew ħajkun hemm bidla minn ġdida għal il-fatt li issa qiegħda tifforma dik il-ħofra. Hawnhekk għandha huwa suġġett interessanti ħafna. Meta qampjena ssir ġdida l-ewwel sentejn tlieta ħajinsa moħħos naqra differenti. Inti qed tirreferi meta l-pjaga tibda titħaffer. Ekku. Fil-verità. Meta qampjena pereżempju ssir ġdida, mbagħad tikkumpara pereżempju l-snin wara, l-qampjena tibda tieħu l-forma tagħha l-ħoss. Naturalment qatt tqed sobajk bejn l-lisien u ovvja. Għax biex jirnexxilek tħaffer ħofra bħal dik għarrax daqqa jkun hemm. Eżatt, dik. U mbagħad però irrid l-importanti li l-irsien ma jkunx tal-istess bronz. Irid ikun materjal differenti. Ħalli jekk jista' jkun huwa jekk jista' jkun anke l-irsien irid ikun radbi. Jiġifieri anke u jibda jieħu forom differenti u wkoll qed jaqla d-daqqa. Eżatt, kemm jista' jkun aħna nemmnu aħna tal-qnieb jekk jista' jkun il-qampjena ma tittikix imma l-irsien jittik. Eżatt, jiġifieri tkun u l-materjal tiegħu qartab iktar mill-qampjena. Eżatt. Ġie stat fejn l-irsien kellu jinbidel għaliex għamel żmienu? It-tnejn li huma jew jinbidel jew inkella dak jew jissejħ jimtala. Ġu naqbdu l-irsien oriġinali u ġas kemm inti ovvjament ħadd intlieħ. Meta jgħidu se jirrestawraw lil-qniepen. X'tista' tagħmilhom lil-qniepen? Hemm ħafna modi differenti, pereżempju tiċċekkja l-kuruna ta' fuq. Pereżempju żebbu ċawdex, waħda mill-problemi kbar il-qampjena kbira kellha parti mill-kuruna maqsuma. Il-kuruna? Il-kuruna l-hendil fejn tiddendel il-qampjena. Fejn tiddendel il-qampjena. Waħda minnhom kienet maqsuma. Issa dika ma toqgħodx titniżżel il-qampjena minn hemmhekk, naħseb tniżlet il-qampjena biċ-chain blocks, ħadduha l-funderija u weldjaw fejn kien hemm dik il-biċċa
li kienet nqasmi. Per eżempju, anke nista' nsemmi l-qampina waħda mill-niepen li għamlu l-konkarderra ta' San Ġwan, il-Lascaris. Dik fil-fatt kien hemm periklu li kienet iċċedi mhux il-handle, imma fejn tibda il-forma ta' naħa ta' fuq. Issa inti semmejtilna pereżempju bħal qampina l-kbira dik li naraw fil-faċċata hekk. Tiżen 8 tunnellati. Eżatt. 8,000 kilo. Fi żmien li tellawhom daw, kif kienu jitilgħu ġal-kampnar? Dik li kienet jitissejjaħ bit-tradizzjoni antika ta' żmien missirijietna. Jidir li kienu jużaw tibtanjam, kienu jużaw ħafna chain blocks u kienu jużaw ħabel apposta ħalli l-qampina kemm jista' jkun ma toqgħodx tittaħbad mal-ħajt, imma kemm jista' jkun in-nies jibbuttaw. Ħalli l-qampina tibqa' fuq barra u tibqa' tira sal-kampnar. Jidhirli ta' Bikirkara, forsi jekk anke jkun hawn xi ħadd minn Bikirkara u forsi anke jifhem iktar minni, jidhirli kienu jkun hemm ħabel. Kienu jagħmlu forma ta' rota isfel u kienu jkun hemm ħabel hekk li kienet tkun ikkonnettjata ma' chain blocks u dit jippuxjaw jduru biex il-qampina titla' fuq il-kampnar. Ħafna nies imma ħafna nies għax iridu jżommu dak il-pis. Eżatt. U dejjem itellaw biċċa oħra ma tammirhom. Hija kwistjoni ta' teamwork u tkun hemm sinkronizzazzjoni. Għax ħanejdlek il-knejjes ta' Malta jiena ma nafx nikkalkula kemm il-solar huma għoljin, imma għoljin sew iktar minn 4 solari. Bej 4, 5 u 6. Anka 6? Naħseb fil-każ ta' Ħażebux trid 6 solari biex tasal fil-kampnar xi ħaġa hekk. Ekku. Xi ħaġa hekk. Imma tela u dan niepen ġifieri tibda tgħid kosu x'makkinarju kienu jużaw. Jina verament ninħobhom il-missirijiet, kienu nies tal-moħħ. Kal-mod kif bnew il-knejjes. Bnew il-knejjes, l-skultura u affarijiet hekk. Jiena min nibqa' meravilja kif irnexxielhom jitellaw il-qniepen bit-chain blocks kienu jibbuttaw in-nies il-qampin biex ma tingirix mal-ħajt hekk biex kienu. Żgur. Inkredibbli. Għax inti fl-istess ħin trid ittellaħħa ma trix tkun qed tmiss mal-faċċata hiju tiela għax inkella ħadd tagħmel il-ħsara. Eżatt, kemm il-qampin u kemm anke l-istruttura trid titlaħ ħielsa u mbagħad ħadd titpoġġa f'posta. Diki. Kienet tmur f'posta mal-ewwel jew naħseb itellawha fuq l-art tal-kampnar. Itellawha fuq l-art, jneħħu pereżempju hemm ċertu knejjes li kienu jtajru jitneħħu biċċa mill-ġebla tal-faċċata ħalli jkun tista' tidħol u mbagħad xi tidħol bagħad jerġgħu jgħalqu l-faċċata. Ġifieri ara kemmu hekk proċess twil ħafna. Inti llum għandek tim tiegħek li tmorru doqqu l-niepen meta bniedem jitħajjar li jidħol f'din l-erja huwa diffiċli biex tidħol jew isib il-bibien miftuħin u titgħallem u xi tkun dilettant tal-qniepen hekk. Ewwel trid ikollok vokazzjoni. Imħabba lejn qampina. It-tieni net aħna wis probabbli meta jiġina bniedem ġdid. Tant nibdew nqabduh jiġi doq ħażebbux, jidoq is-seġġiewi ħażabbar Bikirkara. Illi tipikament da awtomatikament ħallew ħajbda jissabba ta' qampina, meta ngħid jisabba ħajtija bis-saħħa għax ideħ anka sakemm anka mod psikoloġiku it-teknika tal-qampina ħajjidraħħa ħajdum. U mbagħad b'ħafna prattika awtomatikament ħajsiru anka wieħed mill-professionals li għandna Malta. Ħanisimgħu biċċa qniepen ta'. Aw qegħdin fil-qofol tagħhom issa. Hawnhekk dieħla bil-motel qampina kbira. Kollha flimkien. Issa intom meta titilgħu fil-kampnar, ġiri jkollkom bżonn tiżganċjaw lil-niepen u mbagħad wara terġgħu tigganċjawhom.
Ejdina naqra x'inhi din, il għaliex daw jistgħu jindaqqew minn isfel, ġifieri b'ġibda ta' ħabel. X'ġifieri, x'ikunu qegħdin tagħmlu? Mela, meta ngħid. Jien naf tax konna nagħmluha. Eżatt, meta ngħid il-kelma ganċja, nemmen li hija ġejja mill-kelma ganċ. Il-kelma ganċ u mhux hekk. Ġifieri, meta tajt ħan nisganċja, I will remove mill-connection tal-ħabel li jindaq minn isfel. Issa importanti li hemm fuq għax hemm fuq ishom jispiċċaw dawk tajjen ikunu. Jew ktajjen jew anke jkunu bil-azzar. Eżatt, bl-azzar. Issa importanti li tigganċja u tiżganċja tajjeb ukoll. Ġifieri jista' jkun li jittul ma jibdex iħallik għax huma jkunu bil-eżatt daw. Kun anke ma marbutin anke minn isfel. Imma daw intom tidrawhom u tkunu tafu li ma azzar jew katina ħataqbad mal-qampina żgħira u ovvjament u bat minn isfel ikunu jafu li dal-ħabel huwa tal-qampina żgħira. U ma jkollux miktub fuq u da ġifieri għax jidrawhom għax ikunu pereżempju 5 fejn xulxin u da. Infatti dik li tkun edha fuq il-kampnar ieħor ukoll tiġi gganċjata u minn ġa l-istess post minn isfel għall-lavorja da fuq il-kampnar ieħor tindaq dik. Hemm mazzar minn kampnar ieħor. L-importanti l-iktar ħaġa importanti ma ntajrux il-ħbula ħdej it-tarjola għax jekk jaqbiżlek il-ħabel mat-tarjola hemmhekk ħasselli. Kella mux ħaddoqqa minn isfel. L-importanti l-ħabel jkun ġo tarjola. Dik ir-rota. Żgur. Għax dik ħatejn ħafna. Għax jekk il-ħabel ħattajru minn wara t-tarjola ħajċarratlek. Anka l-azzar. L-ewwel semmejt knejjeż żgħar. Aħna ngħidulhom kappelli, imma il-kelma kappelli ma nafx għalfejn ngħidu għax fil-verità huma kollha. Propja kappella hija artal ġo knisa parrokjali jkunu l-artali tal-korsija. Dik propja kappella dik jgħidu. Dik propja. L-oħrajn huma knejjeż żgħar dak li naraw da. Da fihom ovvjament ikun hemm niepen żgħar ukoll. Ekku. Ikunu ħelwin da. Ħafna. U jiena nħu pjaċir Semmilna xi waħdek. Pera ejja nsemmu pereżempju tal-unzjata ħaż-żebbuċ. Mela l-unzjata żebbuċ. Għaxġa għandu issa ngħidulkom x'tagħmlu, sinjuri. U tidħlu ma stajċ insiju. Annunzjata tikteb. Annunzjata, għarajt, musta nikbu annunzjata. Mela, annunzjata. Għana melek, kara, ħalli. Le, ma li jtitla li mux taħħa z-zabbuċ. Jek tam z-zabbuċ niepen. Ġemment jina nisna jgħidu fejn nisib il-niep. Tamel niepen annunzjata z-zabbuċ. U jitlalek. Rajta, għansabuwa, recording ta' Setta ta' Taylor dawk. Tlieta għandhom? Tlieta. Tlieta. Għan nisemmawa, max, hemm differenza bejn il-ħossir Interessanti. Daw daqqajtom inti wkoll? Ija mela. Ma Jean Paul, ma nafx hekk tafhomx ma Christian Colero, ma Mario. Nixilna nsemmilhom għax ħdimt ħafna magħhom. Jiena meta kont żgħir kont indoq ta' Santa Maria ta' Ħalmuxi jiġifieri. Iva. Santa Maria ta' Ħalmuxi. Nejta Giuliano Kawke 1880. Sbieħ dawk ukoll. Ħafna. Dak speċi ta' set, però nħadmu Malta. Għax minn ħaddimu ta' Giuliano Kawki. Konna ndoqqhom maġlin, ġifieri. Ejwa, hekk. Dikka konna nagħmlu l-kwindiċina, ejwa. Minn 15 ġurnata qabel jidher li mill-ewwel ta' wissu. 31 ta' Lulju ġeneralment. Mill-31 ta' Lulju u jibdew idoqqu daw niepen kuljum. U ħażebuċ hemm tal-Grazzja wkoll. Iva. Li huma l-istess tip hekk u sbieħ żgħar. Però bil-fundarija ta' Pacard ta' Franza.
Kollox tgħidilna int. Issa, in-nies jistgħu jagħmlu jidħlu subscribers bħal speċi fil-YouTube. Inti għandek YouTube channel li jismu Raiden, u xejn. Eżatt. Minn hawn nixtieq nagħmel appell kbir ħafna għax issa b'saħħa jgħid nappella. Anka milux issa kont jgħid il-Furjan u ltqajt ma' persuna li qed jagħmel post interessanti fuq YouTube l-Englishman. Qed idur f'posti differenti knejjes, posti storiċi u qed jagħmel video blogs dwar l-istorja ta' bnidem Ingliż, ġifieri. Eżatt. U qed jiġi minn raħal għal ieħor. Kombinazzjoni jien għamilt subscribe lilu u għamilt subscribe lili. Issa, nar il-ġimgħa l-ħaqt 3000 subscribers. Ġifieri tajjeb ħafna. Li kollok 3000 dwar is-suġġett tal-qniepen, mhux ċajta. U ħanajt ħaġa, is-suġġett ta' qniepen għammata mhu popolari xejn. Xejn. U biex ittella 3000 qisek bil-mat tellajt 30,000 jekk inti kompożitur ta' strument. Mhux hekk ġifieri u kemm morari anke li fuq ir-radju tisma' programm fuq il-qniepen. Xejn. Mhux ħadd tisma' programm fuq Eżatt. Illum qed nisimgħu però. Ġifieri jiena dejjem ngħid li dal-programm ngħiduha kif inhi niddiskutu kollox vera bis-serjetà. Infatti ili ngħid u qed nagħmel il-kuntatti biex żgur nkunu qegħdin niddiskutu kollox għalkemm hija xi ħaġa li nħassu bħala negattiva, imma anke ħajkollna fil-programm deffin u jitkellem dwar ix-xogħol tiegħu. Importanti. It-tfejn tan-nies u daw l-esperjenzi, ġifieri ħajkollna programm fuq hekk, ovvjament mhux kulħadd ħejħu biċċi jiżemgħu dan programm. Però żgur li ħansibu xi ħaġa interessanti fih. Kif huwa da tal-qniepen ġifieri tiskanta kemm hemm xwieħed jitgħallem u jistaqsi jien stess qasbsart kemm nista' nistaqsi affarijiet relatati mal. Issa, l-ewwel semmejna r-restawr. Ġieli ninnota li il-maġġoranza tagħhom ishom jieħdaru daw il-qniepen, il-kulur tagħhom isir aħdar. Għaliex isir aħdar? Meta faċċata tad-dar ikun dak l-iswed. Fimt dak jgħidu dak jispeċ ta' cover protective. Issa ġeneralment meta anke nagħmlu l-qniepen ġimbu l-qniepen hemm tip ta' kimika li nisbu l-qniepen suwed biex dak eventwalment l-qampina teħdar malaj. Fimt? Dik bħala prove biex l-qampina tkun iktar protetta mill-elementi ta' għax dik ħataqla x-xemx, ħataqla l-ilmijiet. L-ilmijiet kollox. Dik bħala protection. Għalhekk issir. Kemm interessanti. Ma naħsibx li taf tgħidilna, imma kemm taħseb li għandna qniepen Malta? Rib l-1000 ampina mdendlin. 1000 ampina? Mdendlin. Ħafna, ġifieri. Bil-kappelli, bil-mużewijiet, bil-knies parrokjali. Ma ħafna 1000 ta' ġifieri qegħdin ngħidu mhux massimo ta' 7 ikollha knisja waħda. Eżatt, però ħadajt ħaġa interessanti. L-iktar knisja li għandha qniepen f'Kampnar huwa Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino li għandha 19 ampina. 19 ampina. Mdendlin. Kollha ġew mis-set minn kumpanija waħda biss. Imma daw jindaqqu bl-idej ukoll. Issa, hemmhekk ta' Pino għandhom 19, 4 minnhom jindaqqu bl-idejn. Però l-oħrajn jindaqqu bil-innijiet tal-Marjani, per eżempju, l-nijiet tal-Madonna ta' Pino. Fatt interessanti hemmhekk il-darba kontrajt, meta kien ta' Pino jidoq l-innu, għandhom isu ta' sfier, mhux sfier, silinder. Biss li maħruġin il-barra. U mbagħad skont dik is-sinna li tentlaqat, tidna l-qampina tal- Taf li sibt il-qniepen ta' ħalmuxi ta' ħażebbu. Ija. Sibtom, għajn nisimaw biċċa. X'memorji. ħanamel iktar il-qoddim, ħanamelhom xin jibdew jinstemaw kollha f'daqqa.
Daw ukoll jistgħu jindaqqu minn isfel u xek. Daw iż-żar. Bidir li ampina minnhom tista' tindaq minn isfel, jidaqqu t-tokki tal-qoddis. Biex idoqqu tal-qoddis. Eżatt. Xaqt nagħmel korrezzjoni, daw ta' ħalmuxi mhux ta' Ġulju għaw kawki, għax jiena ħsibt xim ampinu hemm knisja ta' Santa Marija ħażabuċ. Ta' Mamo, Santa Maria ta' Mamo. Ta' Mamo dik Hemmhekk hemm żewġ tiqnipa ta' Ġuljana Kawki. Dawk it-tiqnipa, dawk it-tlet tiqnipa huma maħduma minn Packard. L-aħwa. Hemm tlieta mill-Pierre Packard ta' Franza. 1000 ampina ma' Malta Għawdex. Malta Għawdex kollha. U anke Kamuna. Kamuna miqniep, Ejwa, hemm tlieta. Il-laħwa. Ġo kappella, il-ritorn tal-Madonna mill-Eġittu li. Imma għax hemm kappella ġifieri dedikata lil min. Ir-ritorn tal-Madonna mill-Eġittu jidirli. F'Kemmuna. Santa Marija biex niftehmu. Ma nimmaġinax li qed jitla xi ħadd idoqqhom ġa Kemmuna dan niepen. Għax imbagħad għandek oħra minn ħaj jismagħhom. Niki, ovvja. Issa din interessanti. Kemm ampina tinstema' il-fatt li qiegħda il-fuq dak kollu kważi tinstema' mar-raħal kollu. Issa, di ħaġa interessanti, il-qampina ħad tinstema' skont kemm bil-bnieda ħajsammaħħa. Jiġifieri aktar ma ħassabbat aktar ħad tinstema' nimmaġina. Diki. U dal-ħoss jirreplika ruħu. Eżatt. Jiġifieri qed jaħbad ma' daw il-ħitan tal-kampnar ngħidulhom jiena jsomma l-kantunier mbagħad joħroġ minn hemm u qed jasal ħafna l-bot. Eżatt. Fil-fatt infatt interessanti l-qampina l-kbira għalhekk ħafna minnhom jitfawha barra. Ħalek jista' jkun tibbombja għax tikmanda. Tikmanda. Ma somma l-oħrajn mhux xorta qegħdin ġa xi tieqa oħra. Jew għedin, per eżempju, ta' qabel kbira ta' ħazzabux għedha per eżempju naħa l-oħra. Nibel eżad fuq ġewwa. U ma tantx jinstemaw. Ma tantx jinstemaw. Allora jisa speċjal missirietna raw kif għamlu. Il-qampina kbira jtu dik l-importanza li hija tant meħtieġa, fimt? U nibel eżad ma tantx jtu dik l-importanza, fimt? Per eżempju, jiena fejn kont noqgħod qabel ħazzabbar. L-kbir ta' ħazzabbar jitfgħu naħa ta' barra. Ħalli d-bombja. Interessanti. Sa per eżempju biex tirrekordjom daw għax inti hawnhekk meta nidħlu Raiden Mizzi jinsibu ħafna recordings ta' niepen. Iżek trid toqgħod attent minn fejn tirrekordjom ukoll għax pereżempju ir-recording ma tagħmlu minn fuq il-kampnar stess għax tagħmlu minn fuq il-kampnar kollox blastjat ħajkollok hu mhux hekk dak il-ħoss kollu. Ara, jiena biex ġib l-esperjenza trid tipprattika ħafna. L-Ingliżi jgħidu practice makes perfect. Mhux hekk. Jiena qabel kont nirrekord minn qudiem il-kopla. Issa. Il-problema pereżempju ħażabuċ. Il-problema li kien ikolli meta jiena qed nisma' l-mota minn fuq il-computer hija li t-tnejn iż-żgħar ħajinstemaw ħafna iktar mitli tal-kbar. Meta ħadd titfa' ir-recorder fuq il-bejt tal-Knisja. Għax ħajkunu viċin iżjed huma. Eżatt. Allura jien x'għamilt. Tibbilanċja inti mbagħad. Isek teditjhom terġa'. Mhux teditjahom, allura mort oltre minn hekk investejt f'żewġ sound recorders. Il-laħwa. U nitfa' pocket recorder taħt kull kampnar. Il-laħwa. U nġib il-qniepen eżatt parallel. Eżatt, u allura jisu nistgħu indaqs. Ħoss jikkumpensa lill-ieħor. Jidher li għandi recording ta' ħażebbuċ. Tfittex għad-disin kollha u tismagħhom il-qniepen kollha istamaw akjur tissaba li huma. Mill-qadisin kollha 2019 niepen żabuċ jekk tismaħħa. Mhux ħan nidħol issa wasalna biex nagħlqu fatti kull ma fadlilna minuta hekk ħalli fidejk biex tikkonkludi kemm xi ħaġa forsi nafadna ma semmejniex ma impossibbli tax tant semmejna xorti relatat mal-qniepen. Minn hawn x'inhi nagħmel appell ta' ringrazzjament minn fond ta' qalbi lil Berringers kollha huma minn huma. Dawk in-nies li ħdimt magħhom anke dawk in-nies li ħdimt magħhom u llum m'għadhomx magħna. Però l-ikbar appell li nixtieq nagħmel bħalissa nhar il-ġimgħa għandi kemm il-ħadd 3000 subscriber. Minn hawn anke nixtieq anke nappella subscribers kollha dilettanti tal-festi dak nies kollha li jippostjaw videos fuq il-kultura Maltija, storja Maltija, anke l-medja lokali biex jekk jista' jkun tagħmlu li subscribe button ħalli fis-sħin. Ma tkunux qegħdin tgħinu lili per se, imma tkun qegħdin tgħinu lill-volontira li l-sakristani. Mhux hekk. U li komunità kollha tar-raħal
Għax jiena il-proġett tiegħi mhux tiegħi, imma huwa tar-raħal stess. Xi ħaġa hekk vera proset u li tgħaddija anke lil ħaddieħor ġifieri li jkollok din l-imħabba li tgħaddija l ħaddieħor xi ħaġa sabiħa. U minn hawn nagħlaq, minn hawn nixtieq insellem ħafna l-Maltin immigranti. ħafna minn dilettanti ħadd ma jsemmihom daw il-nies. Però jiena mill-proġett tiegħi għamiltu fuq il-YouTube biex anke daw il-Maltin, anke dawk it-tfal u żgħażagħ li dibatu bil-kanser li qegħdin l-inqanġa anke l-Ingilterra. Dawk li huma dilettanti tal-festi li forsi sfortunatament ma jistax isegwu l-festa. Issa anke jaraw il-qniepen permezz tal-YouTube. Igawduhom permezz tal-YouTube. Anke dawk l-anzjani li u anke persuni b'bżonn speċjali qegħdin fil-homes. Issa anke jsegwu bil-recordings tal-qniepen anke bil-filmati tal-proġezzjoni u tal-ġimgħa kbira. Issa anke jaraw il-vari ta' ġimgħa kbira. Kollox storja fuq il-YouTube. Raiden Mizzi, nirringrazzjak ħafna, vera proset, grazzi li ġejt hawnhekk samt din l-esperjenza li għandek, verament espert tal-qniepen, timmeraviljani, vera bravu, u mnijaf kemm ħadu gost is-semmija tagħna, ħaġa tisimgħu xi ħaġa kompletament differenti minn suġġetti oħrajn illi aħna niddiskutu hawnhekk. Irrelassanti u tieħu gost tisma' kemm għandna patrimonju x'huwa patrimonju Malti kbir ħafna illi verament għandna biex niftaħru għax per capita ġifieri aħna 1000 ampjena ġa pajjiżna. Ammont kbir, ġifieri. U sa ngħid xi ħaġa dal-proġett li mod kif ħdimtu ma sarx bħalu fid-dinja. Proset. Idħlu għamlu subscribe fuq YouTube, Sinjuri Raiden Mizzi, hemmhekk issibu ħafna moti differenti ta' ħafna irħula ta' Malta u Għawdex.